Wara li ġimma rapport tal-grupp ta' stati kontra l-korruzzjoni fiħdan il-Kunsil tal-Europa maruf bħala l-Greko, il-nota li Malta wet et jew et wetta iżjed minn nofs il-rakkomandazzjonijiet tal-istess Greko, deputati parlamentari tal-establishment tal-Partit Nazjonalista pruvaw jiskreditaw fil-Parlament il-ħidma sfiqa tal-Gvern f'dan il-qasam. It-tlieta wara nofs il, il war deputati nazjonalista Mark Edni Sammut għamu staqsa jekk il-Gvern għandux interess li wetta dawn ir reformi Il-Ministru għal ġustizzja Jonathan Attard fakkar kif l-istess rapport tal-Greko nifsu n-nota b-sodisfazzjoni il-reformi li wetta u weti wetta il-gvern favorissat na ta' drittu l-governanza tajba, fil-wat li n-nota u kol kif meta l-istess istituzzjoni għamlet numru ta' rakkomandazzjonijiet il l-gvern nazjonalista ma saret ebda reforma. Għetna me referenza għal-dan il-rapport il-li jimur l-ura jissan għal-periodu tal-ħal-leġislatura tal-parti nazjonalista fil-gvern. Unikwota il konklużjonijiet In view of the above, Greco concludes that Malta has implemented satisfactory or dealt with in a satisfactory manner none of the nine recommendations contained in the third round evaluation report. Ġifrej, beris kollu. Li konna situazzjoni fejn il-Greco għattejt ismani, il-Kvern Malti implementa knejn minn rakkomandazzjonijiet il resqul u l bħala inizjativi li saħħu s santra da dritt u l-ġilda kontra l-korruzzjoni, ecc., minnu nifsu għa pozitif. Blebda mot met nissodisfaw ruħna. Minna għu deputat nazjonalista Beppe Fenek Adami għamu deskriva dan il-falliment tal-gvern nazjonalista bħala klim sabiħ. Il-ministru għattar tiċċar għal-fat li kien il-Greko stess li konferma l-progress senifikanti ta' Malta fl-implementazzjoni tar rakomandazzjonijiet. bir rispet kollu li ti kollok wix ti ġjawnik, ti profa, ti profa, tal-ħidma settur il-Greko għat implementajtu kompletament, zewċ rekomandazzjonijiet. U għandkom, numru tal rekomandazzjonijiet oħra li għedin fl stagju li tiġu jieġu implementati. Intant il-deputat nazjonalista Mario De Marco staqsa li l-istess ministru Jonathan Attart dwar rapporti zbaljati li juma la' talba biex għama ma delegazzjoni tal-Parlament Ewropew f'Malta. Il-ministru Attart innota kif l-istess rapporti ikkontradixxew li l-om infusom. Il-rapporti li ġew rapportati fil-medja, jonke la fuq tal-medja, Ma jamlu sen xej, għax istessu mbagħad rapporti jikkonfermaw li kont parti mid-delegazzjoni la akkompanjajt il-Prim Ministru flaqa flaqa estensiva li saret fejn rispondejna l-kull mistoqsija li ġiet um, mistoqsija lilna.